Sur Dari, apparti l-affarijiet li rajt mill-ewwel u apparti l-medja li mill-ewwel inti ħatta li ħadita kontrik. Ta' Malta. L-interessati, Ta' Malta. Ir-relazzjonijiet tiegħek ma' nies fih dan il-Partit Nazzjonalista li wara kollox huwa l-partit li għadek qed tħaddan. Jiena l-Partit Nazzjonalista nħaddan. U meta inti tajt li ma teskludix li terġa' tidħol fil-vena lokali, kwa politika. Issa se jkolli ħin għatlek. Ġifri xorta qed nassumi l-Partit Nazzjonalista. Mela nibdew il-relazzjonijiet tiegħek ma' Ma dinha mistoqsija permettissima Ma jiena mintilu mistoqsija pertinenti. Ġifri inti jiena jekk ikun hawn il-Partit Nazzjonalista, jiena noħroġ mal-Partit Nazzjonalista. Però m'hawnx il-Partit Nazzjonalista s'issa bħalissa. Però m'hemm xejn indika l-Partit Nazzjonalista m'għandux hemm. Komplu. Mela jiena saqsejtek fih dan il-Partit Nazzjonalista li huwa llum li forsi m'intix qed tħossok tidentifika ruħek miegħu ma nafx qed nifhmek sew. Ekku. Kif inhi r-relazzjoni tiegħek mal-uffiċjali, mal-politiċi fih dan il-partit? Mhix tajba. Allora ħekolli nrid nistaqsik, jiġifieri meta inti għadt li għadek interessat u issa ġejt affermajt. Ġifieri inti għad tisma' issa ħekolli ħin kważi l-inferenza tiegħek. Però jiena fimni jiena qed narġa' ngħid. Wieħed irid jara ċ-ċirkustanzi kif ikunu, tajjeb, l-elezzjonijiet se jfissru u l-linja illi se tittieħed mill-possibbiltajiet kollha ta' kontestazzjoni fl-elezzjoni. Jiġifieri jiena at this stage il-konċentrazzjoni tiegħi issa biex nitkellmu daqsxejn bis-serjetà. Il-konċentrazzjoni tiegħi hija kif innaddaf dil-praspura tajjeb u bħalma għamilt l-aħħar darba narġa' nur il-poplu Malti illi jiena dejjem kont onest, illi jiena dejjem kont rett, illi jiena ma ħammix wix ħadd, jiena ppruvaw ħamġuni, però narġa' ngħid jiena gburi illi minn pajjiż żgħar bħal Malta kelli il-kuraġġ illi nieqaf mill-intimidazzjoni u mill-lafsiet ta' industrija enormi bħall-industrija tat-tabak. Jiena kieku kont korrott minix qiegħataw. Tajjeb, il għaliex l-afsiet illi ikollok minn daw it-tip ta' industri mhumiex żgħar. L-allegazzjoni li għadek kif għamilt ta' li ppruvaw ħamġuk semmejt l-2004, ismek wara ħareġ clear biex ngħidu hekk ġie klirjat. Però tħoss li għadek tbagħti r-riperkussjonijiet? Ta' dakinhar? Ta' dak iż-żmien? Ifhimni, jiena r-riperkussjonijiet għadni nbagħtihom fil-sajko tal-familja tiegħi u tiegħi. 4 snin fil-limbu għal xejn. Meta anke kienu diġà jafu minn ftit ġimgħat wara illi kienu qed jitkellmu fuq rapport fals li niftehmu dak iż-żmien ta' ħebbewuli ta' dak ir-rapport. Jiġifieri dak iż-żmien qaluli li jeżisti dan rapport ma kontx naf bih, però jiena ħawen ninsewa dik il-biċċa li jiena dak iż-żmien nirringrazzja l-bambin illi għaddejna minnu u illi għaddejt u jiena spiċċajt naħseb jiena b'ħafna iktar saħħa milli bdejt bih, tajjeb, għax anke il-fiduċja tan-nies. Illum nista' ngħid, tajjeb, illi bis-sapport li għandi minn min jifhem, mhux minn ma jifhimx, is-sapport li għandi minn min jifhem, tajjeb, u min jaf u jista' jara x'inhu jiġri, anke l-medja qed ngħid barranija, jiena għandi illum kuraġġ enormi li din is-sitwazzjoni inkun nista' nelibha. Semmejt il-familja u kif ħadita dakinhar u forsi jekk qed inkun personali tista' ma tirrispondix, imma l-eżitu dan ir-rapport lill-familja din id-darba. Kif ifhimni, le, laqgħa wkoll, però nista' ngħidlek illi jew draws. Anki ma drawx, ifhimni. Għax diġà għaddew minnha bl-esperjenza u din id-darba hija ħafna lighter ngħidilha jiena milli kienet l-aħħar darba. L-aħħar darba kienet kattat kexkix. Dan l-episodju inti qed tgħid relattivament huwa anqas krudili. Għax illum anqas krudili ħanajdlek huwa krudili għaliex isiru affarijiet miegħek illi kieku tħallihom għaddej jindaw jirvinawlek ħajtek. Tajjeb, ejja ngħidu hekk.
Però min-naħa l-oħra llum jiena għandi il-komfort ta' ħafna nies illi fehmu x'inhu jiġri u qed jieħdu dik l-attitudni. L-isfortuna li hawn Malta hawn min qiegħed jagħmel aġenda tiegħu. M'għandix dubju li kien hemm min tak parir, kemm m'għandix provi, però kien hemm min tak parir li forsi toqgħod lura mill-preżenza tiegħek fil-medja. Ma jifhimni, ma issa jiena qegħdin niftehmu. U għaw ħafna nies illi kieku tagħlaq ħalqek u tħallihom jagħmlu li jridu jkunu iktar kuntenti. Imma jiena mhux Malti, jiena mhux familja Malta għandi, jiena mhux tfal għandi u mhux tfal ta' tfal għandi li jridu jibnu pajjiż suret id-nies bħalma iġġilidna biex nibnuh. Jiena ġġilid biex nibnu pajjiż demokratiku veru u pajjiż immexxi fuq is-solidarjetà vera. Dejjem tramet il-Partit Nazzjonalista. Dejjem tramet il-Partit Nazzjonalista. U issa x'għadek x'qed Issa li qiegħed inħoss naturalment u illi hemm derailment fil-policy tal-partit illi jiena ma nieħux gost bih nitkellem dwaru. Jiena naħseb għandi dover lejn pajjiżi biex nagħmlu dan. U jekk niskot inkun qed tirtadixxi l-pajjiżi. U għandek dover tara illi jew tħoss addirittura id-dover li l-partit li inti jena dukun fih. Jien ukoll ġej minnu. Jien għadni t-tesserat fil-partit, s-sadni ma naħħulix it-tesserat. Jena minix. Pero xtara li tista' tkun is-soluzzjoni allura għal dan il-partit illi inti deskrivejtu bħala derailed. Ja kelma pjuttost. Naturalment, bidla tal-viżjoni, bidla tad-direzzjoni, bidla fit-tmexxija tal-partit. U meta tgħid bidla fit-tmexxija ġifieri il-Prim Ministru? Ngħid tmexxija huwa l-grupp li hemm illum. Però għandek struttura, ġifieri inti għandek il-Prim Ministru għandek. Issa tafx qed ngħid jiena Robert u naħseb in-nies jafu x'qed ngħidu, hemm xi jinsemmu smijiet. Kompli. Rigward ħammur ftit lura għall-istorja li propju bdejna biha għaliex iddevjajna ftit, però ċertament dan huma punti li politiċi lokali li ċertament in-nies jistennew minnek tesprimi ruħek. Avveniment ieħor ma tkellimx dwaru huwa l-fatt illi incidentalment, koinċidenza jista' jkun, l-uffiċini ta' żewġ anti-tobacco campaign groups propju l-għada illi inti komunikajt ir-riżenja dan huma l-Smoke Free Partnership u l-European Public Health Alliance dawna sfaw misruqa propju ftit ħin wara illi inti komunikajt ir-riżenja u allegatament ukoll nsteqqu xi dokumenti li huma pjuttost sensittivi, dokumenti ta' policy għal tal-inqas dak illi riżulta mill-media anke xi strategy frameworks. Tara xi sinifikat f'dan? Ifhimni di kombinazzjoni wkoll, kombinazzjoni oħra. Jiena tkellimt mal-nies responsabbli ta' daw l-organizzazzjonijiet, informawni b'dak illi ġara, il-fatt illi kellhom żgass u dħul u serq mill-lokalitajiet tagħhom u insterqu biss il-computers li kienu jaħdmu fuqhom in-nies li kienu qed jaħdmu fuq il-policy tat-tabak. Biex tittieħed id-dejta kollha li kienu bnew matul is-snin fuq dawn it-tip ta' policies. Dawk biss intmissu ma tminsux computers oħrajn, u mbagħad kien hemm xi flus ħaduhom. Però da x'jista' jfisser? Imma da jfisser illi daw in-nies illi jgħidu issa di bir-riżenja ta' John Dalli jew bit-tneħħija ta' John Dalli il-direttiva tat-tabak tiġi imwarba, tajjeb, kif fil-fatt illum rajna, kif ġiet imwarba. U jgħidu allura dit tiżmien issa biex tarġa' tieħu l-ħajja u nneħħu allura l-bażi tal-istudji kollha li kienu saru biex minnu kontra t-tabak ikollha jerġa' jibda mill-bidu. Jiena nispera li daw kellhom id-data kollha bekkjata x'imkien ieħor u allura ma tilfu xejn, jiġifieri ma naraw. Dinha tista' tammonta għal circumstantial evidence? Mhux circumstantial evidence oħra da. Baqanna ftit tal-ħin u forsi ma semmejniex is-somma 60 miljun
li allegatament Silvio Zammit talab biex ikun jista' jressaq lil daw il-produtturi ta' Snus Lake. Insejħtilha fantastika dis-somma. Mhux hekk. Kont qed tkun xettiku jew kont qed tkun Le, jiena fantastika, somma 60 miljun, Marija Santisma 60 miljun. Ġifieri xokkjat anki lilek din Le, mhux is-somma. kustjoni tixxokkja, kustjoni li turi li jiena ngħid l-assurdità tas-sitwazzjoni. Issa rrid inkun naf ukoll il-kuntesti li saru fihom dawn l-affarijiet għax daw it-tip ta' tidbit information l-industrija tat-tabak ħarġithom. Issa f'liema kuntest saru dawn l-affarijiet wieħed irid jara, tajjeb u da jrid jara r-rapport. Dejjem xi rapport nerġgħu lura. Mhux hekk, kulħadd qiegħed fil-għama, kulħadd imbirikalla jgħaddi l-ġudizzji left, right and center. U ħadd ma jaf fuq x'qed jitkellem. Dik is-sitwazzjoni li qegħdin fiha. Tħossok li diġà ġejt issentenzjat? Minn Malta, għax jiena sentenza barra minn dal-pajjiż, hija waħda pożittiva. X'ħajkun U mhux minn Malta kollha ta' ngħidlek minn dal-erba' ġurnalisti li jiġbdulhom l-ispak. Tajjeb, jiġifieri jiena qiegħed ngħid il-poplu Malti jiena nirringrazzjah narġa' għas-sapport li qed jurini. Jekk għal jrid kollox jinkwadra ruħu kif għal-menu wieħed jispera. Nerġa' wasalna fit-tmiem. Xi tkun il-pożizzjoni ta' John Dalli dakinhar? Naturalment, dakinhar jiena nkun nista' fl-opinjoni tiegħi inkompli ġlida tiegħi biex dak li bdejt jitkompla. U jiena għaddejt tajt ħafna ħin u ħafna enerġija biex tiġi żviluppata din id-direttiva kontra t-tabak u jiena qed nillobbja anka l-lum u l-bieraħ, jiena l-bieraħ u l-lum bqajna għaddejjin bagħatna email il-membri parlamentari kollha tal-Ewropa. Tajjeb, l-ewwel nett nispjegawlhom preċiżament x'ġara u t-tieni nett biex nappellalhom biex ma jħallux lil din id-direttiva tat-tabak tintilef. U npoġġihom responsabbli tal-ħajjiet ta' tant mijiet ta' eluf li jistgħu jiġu salvati u lamma jiġu salvati. U din hija responsabbiltà jiena illi nitfa' fuq min kellu x'jaqsam bl-iċkemm mod biex din id-direttiva ma ssirx. Jiena ninaqat ma' Robert billi ngħid li jalla l-verità titla' fil-wiċċ. Però l-aħħar mistoqsija minn naħa tiegħi tkun jekk ismek jiġi klirjat fiha di terġa' tikkunsidra li terġa' titpoġġa fl-istess pożizzjoni ta' responsabilità li kellek. Fimni, nagħmilha daw mhumiex musical chairs daw l-affarijiet. Mbagħad wieħed jieħu l-passi legali li għandu jieħu. Jiena nirringrazzjak minn naħa tiegħi talli oġbok tiġi hawn il-lejla. Grazzi tal-li din kienet l-ewwel intervista tiegħek live fuq it-televiżjoni. Għana fx Robert jagħmel il-kummenti. Grazzi wkoll l-istur li aħna minn hawn ftit ieħor se nkomplu bil-programm tema kompletament differenti, nħallhom bil-kużità. Fil-fatt nistgħu ngħidu li ħaldiskutu l-IVF diġà kollha issues li qegħdin fl-aħbarijiet il-Profsmalija li tkellem il-ġimgħa l-oħra. Però llum ħanieħdu aspett mhux l-aspett etiku daqshekk. Illum ħanieħdu l-aspett leġislattiv. Leġislattiv u anke mediku wkoll. Fil-fatt qegħdin nistennew l-Onorevoli Chris Said li qed jippilota propju din il-liġi il-kellim laburista l-avukat Dr. Michael Farrugia u anki il-tabiba Isabel Saliba li hija gynecologist.